Quddiem folla sabiħa b'ħafna ilwien, bojot u ħomor u entużjażmu għal kampanja pożittiva li beda il-Partit Laburista, il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela qal li l-Partit Laburista għandu pjan b'1000 proposta għal futur ta' pajjiżna. Dil-ġimgħa ħabbarna 5 proposti ewlenin, imma dan għadu biss il-bidu. Għandna pjan settur. Pjan b'1000 proposta, pjan b'1000 proposta lejn il-futur ta' pajjiżna. Ferrelli tim Malta fin-naxxar, il-Prim Ministru tenna l-importanza li dan il-pjan jiġi spjegat lil poplu tul din il-kampanja elettorali sabiex tingħata stampa ċara tal-futur ta' pajjiżna. Hawn il-Prim Ministru fakkar fl-ewwel 5 proposti ewlenin li ħabbar il-Partit Laburista u li jinkludu fost l-oħrajn l-allokazzjoni ta' 700 miljun euro fuq perjodu ta' 7 snin favur proġetti ħodor u spazju miftuħa fil-qalba tal-irħula Maltin u Għawċin. Dan flimkien ma' dik li se tkompli tnaqqas il-ħlas ta' taxxi lil dawk bidħul baxx. Meta fassalna dir-riforma, dil-proposta, hemmhekk imxejna wkoll bil-prinċipju illi ngħinu l-aktar lil min jiflaħ lanqas. U għalhekk dawk bidħul baxx, bidħul medju, il-middle class se jkunu l-aktar illi jibbenefikaw minn din il-miżura importanti. Għalhekk se nżommu ħaj il-prinċipju tal-ġustizzja soċjali. U bħalma nħobbu l-ħaddiema, aħna nħobbu l-pensjonanti tagħna. U għalhekk jekk tatuna l-fiduċja tagħkom, il-5 snin li ġejjin se jkunu l-aktar 5 snin li fihom żidna l-pensjonijiet. Qed inwedu id-doppju ta' dak li għamilna fl-aħħar 5 snin. Fil-waqt li kompla jfakkar fil-proposti ewlenin l-oħra li jinkludu l-għajnuna l-first time buyers b'10,000 euro għal xiri ta' proprjetà b'self u aktar żidiet, il-Prim Ministru Robert Abela saħaq xorta li dan il-gvern se jinvesti fin-nies u mhux jimponi awsterità bħalma għamlu gvernijiet nazzjonalisti. Ftakru x'ġara meta dal-pajjiż kellu gvern maqsum u bla direzzjoni. Ftakru, mhux tant snin ilu. Daħluna f'riċessjoni. U biex pruvaw joħorġu minna ta' fuq xamlu, qabbew il-pis tal-kontijiet fuqkom. Aħna minn flok tħallna f'riċessjoni ninsabu ħerġin minn pandemija bitkabbir ekonomiku b'saħħtu blanqas qatt fl-istorja ta' Malta. Dr. Abela rrefera wkoll lejn l-inqas rata ta' qatt li reġistra pajjiżna fl-istorja anke waqt pandemija u b'ton ta' daw ta' mexxej li ħares lejn futur isbaħ għal pajjiżna semma kif Malta għandha żminijiet sbieħ qudiema. Il-ġimgħa mbagħad reġa' kellna l-aqwa konferma tas-suċċess tal-politika ekonomika tagħna fl-aħħar ta' Jannar. Meta tbassir tal-qatt tiftakru f'Jannar, anzi f'Marzu tal-2020 kellna tbassir ta' 50,000 persuna qiegħda. F'Jannar li għadda, tafu kemm kien il-qatt f'pajjiżna 1117. L-inqas rata ta' qatt li qatt kellu pajjiżna fl-istorja tiegħu. Dak huwa r-riżultat ta' meta jkollok il-Malta flimkien qiegħda taħdem. Lanqas pandemija ma waqfet lil tim Malta. Aħseb wara x'nistgħu niksbu jekk nibqgħu naħdmu flimkien. Bin-nies ottimisti qudiemu fin-naxxar, il-Prim Ministru Robert Abela tenna lajta ta' Malta flimkien. Għax Malta flimkien se nagħtukom ambjent aħjar. Malta flimkien se nkabbru il-ġid ta' pajjiżna. Malta flimkien se nagħtu ħajja aħjar lill-anzjani tagħna. Malta flimkien iż-żgħażagħ se jwettqu l-aspirazzjonijiet tagħhom. Malta flimkien il-familji se jkollhom spalla aqwa. Malta flimkien se nibqgħu kburin pajjiżna. Malta flimkien il-futur sabiħ.